Marsa xlok, intalina il-port, jinżuruk ta' sikwi biex naddu ftit ħin. Għaw naraw ħafna nis fuq xi luzzu sabiħ, xi sajjida ħerġin u oħrajn li deħlin. Fir-raħal tas-sajjieda ittellet attività b'differenza. Il-port ta' Marsa Xlok kien iddominat minn dak kollu li għandu x'jaqsam ma' ħut u sajd. Bosta bejja ibijaw kull xorta ta' ħut, apparti l-ampuki, kif jgħidilna Ġiljan Attart. Kien skart il-ħut, imma ma kienx galbu laqqas. Ella li kien bil-qamar, kien bid-dlam. U ma kienx dak il-bnazzi u l-ampuki taqbadhom bil-bnazzi. Minkejja dan il-bejja xorta waħda marru tajjeb. L-lum, issejb awrat, spnot, klamari, arnejt, ħut tal-lampjara, gambli, jiġifieri għaw xelta ta' prodotti u n-nies għandha x'tixtri. Il-kok Jesmond Atkins sebaħ f'Marsa Xlok jipprepara xi riċetti relatati mal-ħut, fejn ħawwar 4 platti relatati mal-lampuki, fosthom it-torta. Lampuki tipikalment Maltija, fejn użaw l-ispinaċi għandna l-lampuki, żebbuġ, basalu tewm, konserva u ta' dam. Ovvjament fl-antiku kienu jużaw anka wkoll il-ġews u l-sultana. Madan kollu bħala kok huwa jipprova jesperimenta b'din il-ħuta u mhux l-ewwel darba li rnexxielu jsajjara b'mod differenti minn kif nafu. Bil-lampuki biċ-ċitru, bil-larinġ, bis-soy sauce, bit-tewm, bin-nanieħ, eċetera. Mal-mixja tul ix-xatt ta' Marsa Xlok iltqajna ma' Andy Gafa li kien għaddej jagħmel il-manutenzjoni fuq il-luzzu tiegħu. Spjega li minkejja li llum il-ġurnata mċejjeġ tal-baħar moderni u weħfef minn dawk tradizzjonali huwa xorta jmur għall-injam. Ikkun aħjar biex ittalla xikpa, ikkun iktar nużaw iktar għax-xogħol ikkun aħjar, ikkun iktar għalejna ħandi iżjed, temmu niġi aħjar fuq ix-xogħol. X'tal-fajbr iktar jieħod għall-kurrent u r-riħ, iktar tiġri mar-riħ. U bħalma ġralu l-luzzu, hekk qed jiġrilhom in-nases tal-ħut li kull ma jmur qed jonqsu mill-popolarità, kif jgħid John Mifsud li kien medi jagħmel ix-xogħol tal-qasab. Nasas nagħmel kwalità. Waħda jgħidula tal-qix, ma jgħaddi xejn ma kkuwa biss tgħaddi, u l-oħra bit-toqob naqra ikbar għall-popi. F'din l-attività ma naqsitx kompetizzjoni bejn dawk dilettanti tas-sajd tal-qasba, fejn fuq qudiemnet sibna lil Peter Polat-Soppardi, persuna sinomina ma' dan l-isports. Fl-aħħar niżnu l-ħut kollu u l-ħut jerġa' jintelaq kollu l-baħar. Biex il-ħut l-ewwel nies isir iktar ħalliel għax ikun diġà dera x'inhi dik il-biċċa tax-xogħol li qed tiġri. U jekk minn ħuta waħda mqarri kollha mitferħ. Madan kollu din l-attività esponi diversi tradizzjonijiet oħra li llum m'għadhomx magħna, kif jgħid Mario Camilleri, wieħed mill-organizzaturi. Wkoll l-lob tradizzjonali Malti, bħal passju, għandna wkoll kan tradizzjonali beda xow tal-għana, u appartu wkoll għandna diversi wkoll artiġjana lokali. Kull min attenda għal din l-attività kellu l-opportunità wkoll li jgawdi l-port ta' Marsa Xlok minn fuq il-baħar b'diversi fregatini tradizzjonali.